bravo Mejxu, bravo! Qed nagħmel biċċa animazzjoni għat-tfal. Għaliex qaluli bekk jifhmu aktar. It-tewm huwa assoċjat ħafna mal-vampira x'jgħidu li jibżgħu minnu. Ifhem. Kull min jikol it-tewm ma jibbeżza n-nies, speċjalment kif taħħalqu. X'ma jibżgħux mhux vampiri biss. Ninsabu f'raħal li huwa magħruf bħala pajjiż it-tewm għaliex fi żmien kienu jkabbru ħafna u jnixfuh. Ħafna minn nies ta' dan raħal kienu jdendlu t-tewm fuq il-bejt sabiex jinxef. U min irid jisirqu jaqbad jorbot għattus minn dembu. Itellaw fejn għal fuq il-bejt sabiex bidu, jew kalab saqajh għajdulhom li tridu, jibda jigref u jwaqqa t-tewm għal-isfel. U min kien ikun għaddej, jista' jisirqu baxx. In-nies ta' dan raħal magħrufin ukoll bħala tas-sikkina. Le, mhux għall-ħamru niżjed ngħid dak diġà għamilna programmi dwarhom. Dawn in-nies li joqogħdu hawn kienu magħrufa li huma ħorrox ħafna. Bl-irġiel iġorru sikkina jew mus magħhom, filwaqt li n-nisa li kienu wkoll kemm xejn aggressivi kienu jġorru tip ta' armi magħrufa bħala id-dies li kienet tkun forma ta' virga ħoxna ġejja l-ponta. Ma tantx tittamela magħhom jew tiksera minn mar nies ta' dan raħal. Ejsa, idbaħtu fejn ġejna. Ninsabu ġewwa r-raħal ta' Ħalarawr, ħanaraw x'ħajoffrilna. Ħanajdlek tank twister tajjeb għal min ma jħoss l-erre. Ħalarawr huwa wieħed mill-ogħla rħula li nsibu ġewwa Malta, imdawwar b'diversi ħdura u widien. Għal bosta żmien dan ir-raħal kien jagħmel parti mir-raħal qaribu tan-Naxxar, sakemm kiseb l-indipendenza ekklesjastika tiegħu u nqata' għalih waħdu. Il-popolazzjoni ta' dan ir-raħal qatt ma kienet waħda kbira, iżda tmur lura għal ħafna u ħafna żmien. Fil-fatt, waqt it-tħaffir infrastrutturali fl-1955 instabu xi fdalijiet Rumani. Malli ġie mħaffer ftit aktar fil-fond, f'xaq li der imnaqqax ġo ħajt, instabu żewġ tikmamar, waħda ikbar minn oħra, b'kuritur żgħir bejniethom. Fil-kamra kbira nstabet magna antika tat-tasir aktarx ta' żebbuġ, bin-nofs t'isfel ta' mitħna, il-ġebel rettangolari fit-tont u l-kanal fejn jaqa' l-ilma. Flimkien ma' dawn stabu xi ġebel ieħor rettangolari b'żewġ toqbiet imnaqxa tul il-mogħdija bejn il-kmamar. Dawn il-fdalijiet ġew meħuda fil-villa Rumana li tinsab ġewwa r-Rabat. Fis-sena 1598, meta Ħalarawr sar parroċċa, kien hemm madwar 700 ruħ joqogħdu fih danu. Sa kważi 50 sena wara, fl-1646, in-numru kien kważi rdoppja għal 1200 persuna. Iżda minħabba l-attakki tal-furbani torok, fejn kienu jiġu ta' sekwit iħarbtu r-raba, jisirqu l-bejjem u jieħdu il-sira bosta raħħala, ħafna nies bdew iħallu dan ir-raħal u jfittxu l-ken firħula biswit. Tantu hekk li sal-1760 il-popolazzjoni reġgħet naqset għal 795 ruħ. Fis-seklu ta' wara, Ħalarawr reġa' beda jieħu l-ħajja. Fl-1830 kien hemm 1120 ruħ, fl-1865 kien hemm 1200 persuna u fl-1890 in-numru ta' residenti kien dak ta' 1327. Fis-seklu 20 il-popolazzjoni komplet tikber biex fl-1911 insibu 1512 il-persuna. Fl-1961 kien hemm 1927 ruħ u residenti fl-1985 kienu dawk ta' 3321. Skont l-istatistika tal-2019, il-popolazzjoni attwali ta' Ħalarawr hija dik ta' 2857 persuna. L-istemma ta' Ħalarawr huwa trianglu aħmar bistilla fuqu f'nofs kamp tal-fidda, bil-motto tiegħu Excelsior li jfisser aktar għoli. We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come through the room. Issa ejja ngħaddu għall-isem tiegħu. U ħaniftħu d-dibattiti u l-battibekki kollha tad-dinja dwar il-pronunzja tal-isem ta' dan raħal, Ħalarawr jew Gargur. Fi żmien
kien hawn fiż-żona magħrufa bħala tal-Ferħa kappella ċkejkna dedikata lil San Girgor il-Kbir. Illum ma fadal xejn minnha. Skont diversi studjużi l-isem tar-raħal seta' ġie propju minn din il-kappella. Fil-fatt xi dan għandna diversi dokumenti fosthom il-lista tal-milizzja tal-1419-1420 li juru l-isem tar-raħal bħala Casali Grigorio u anke diversi mapep oħra aktar tard li l-isem jagħtuh bħala San Gregorio jew Casal Gregorio. Iżda oħrajn imbagħad studjużi oħra li jgħidu l-isem ġej mill-Arbi mill-kelma semitika arar li tfisser nixxija jew modija tal-ilma. Fil-fatt dan jista' jkun għaliex qabel littra għajn kellha ħoss ħajn. Allura kienet tingħad ħar li mbagħad ma' żmien inbidlet għal ħarħur. U tgħidu allura il-ħall minn fejn ġie. Fil-Ħamrun, ftit qabel gwerra, kien hemm mara li kienet propju minn dar-raħal li kienet toqgħod hemm u kienet magħrufa bħala Stella il-Ħarawrija. Ġifieri tfisser Stella ta' Ħalarawn. Kif hawn min jgħidha? Jista' jkun li fit-tekketta waħlu ħall arawr. Imbagħad biex jgħiduha fil-qasid jgħidulha ħalarawr. Le ma temmnunix ta' mhux vera. Ħall hija taqsira tal-kelma raħal. Imma ħanajdilkom kieku kien hekk ħid kbir kien jagħmel dal-ħall fl-istorja ta' pajjiżna, mhux vera, jien kont nixtrih l-ewwel wieħed. Insomma, da ilu qabel gwerra qas kont għaddi neżisti. Rridu ma rridux, il-kelma uffiċjali hija ħalarawr, m'hemmx tagħmel. Il-Knisja parrokjali ta' Ħalarawr hija dik iddedikata lil San Bartilmew, jew kif ħafna jsejħulu San Bert. Ir-raħal ta' Ħalarawr kien jifforma parti mill-parroċċja matriċ tan-Naxxar, sakemm l-Isqof Gargallo fis-6 ta' Ottubru tal-1598 tom it-titlu ta' parroċċja. Il-kappellan tan-Naxxar, Dun Ġiljan Borġ, ma rridx jaċċetta din id-deċiżjoni tal-Isqof, u peress li l-kappellan kien xwejjaħ mhux ħażin, l-Isqof Gargallo ddeċieda li jissospendi din id-deċiżjoni li ma jmurx ikun hu l-kaġun ta' mewtu. Mal-mewt ta' Dun Ġiljan Borġ fis-16 ta' Lulju tal-1610, l-Isqof Gargallo reġa' it-titlu ta' parroċċja lil Ħalarawr taħt it-tmexxija tal-kappellan Dun Ġwan Battista Ketkuti. L-ewwel knisja parrokjali li ntgħażlet kienet dik iddedikata lil San Ġwan il-Battista. Madankollu din kienet wisq żgħira u ġiet deċiż mill-kappellan tar-raħal u r-residenti li tinbena knisja ikbar minflok il-kappella ta' San Bartilmew li kienet tinsab fuq għolja, imsemmija wkoll fir-rapport ta' Monsinjur Dusina fl-1575. Id-diżin tal-pjanti tal-knisja l-ġdida saru mill-perit Tommaso Dingli u bdiet tinbena għal ħabta tal-1612. Permezz tal-ġbir ta' donazzjonijiet mill-fidili tar-raħal, din il-knisja l-ġdida iddedikata lill-istess qaddis tal-kappella li bniet floka, San Bartilmew, tlestiet fl-1638. Fit-22 ta' Mejju tal-1736, din il-knisja ġiet ikkonsagrata solennement mill-Isqof Alferan de Bussan. Il-kwadru titolari oriġinali li sar mill-pittur Portugiż Emanuel Perren li jmur lura għas-seklu 17 safa mitluf għal kollox ma' żmien. Illum, minfloku, insibu titular li juri l-martirju ta' San Bartilmew impitter minn Giuseppe Calì fl-1902. Il-vara titolari hija maħduma minn zokk sħiħ mill-iskultur bravu Melchior Regafà f'Ruma fis-sena 1666 u kompluta minn Francesco Zara hawn Malta qabel ma nġibet f'Ħalarawr fl-1772. Xera makabra tara l-martirju ta' San Bert mqaxxar ħaj
U mhux vaccine tas-suf tagħmlu għaxrulu l-ġilda kollha minn fuq s'isfel, ma xi ħlewwa ta' qalb. U minn storja tal-waħx ngħaddu għal storja ta' tama kbira. Dik marbuta mal-kappella tal-Madonna taż-Żelliqa. Magħrufa hekk għat-triq li kien hawn. Għaliex meta għamluha oriġinarjament ma kellhomx l-imħuħ li għandhom illum u għamluha tiżloq ħafna. Imnalla ħanajdilkom kien hawn il-kappella, għax kull min jgħaddi minn qudiema u jiżloq ma kienx jiżgarra b'rispett tal-Madonna. Din il-kappella tissemma wkoll fil-lista ta' Monsignor Dusina meta ġie jagħmel il-vista tiegħu, ara ħanajdilkom ftit il-ġrajja tagħha. Mela fl-1560 kien hawn tfajla xebba raħlija minn hawnhekk li qalet li deritilha il-Verġini Marija. Din it-tfajla kellha marda kifra u b'miraklu kbir il-Verġini Marija fejqitha minnha. U allura b'ringrazzjament ta' dan dejjem skont Monsignor Dusina li jsemmi t-tfajla ma jsemmihx għaliex dak iż-żmien ukoll kien diġà beda josserva l-liġijiet ta' data protection. Tellat dil-kappella għadu nur tagħha. Għadu nur il-Verġni mbirka intella s-sema Santa Marija. Aktar tard fl-1650 dil-kappella kellha titkabbar minħabba li bdew jiġu ħafna devoti jinvestawha minn għal-wieda u minn għal-oħra wara il-miraklu li seħħ fuq it-tfajla. Tant kienet importanti dil-kappella li tissemma wkoll fil-kitbiet ta' Gian Franġisca Bela fis-seklu 18 u anki tal-istoriku Achille Ferris fis-seklu 19. Illum id-devozzjoni lej Santa Marija u l-kappella tagħha naqset xi ftit. Għalkemm ħanajdilkom ma tagħmlux ħażin tiġu tinvestawha u għaliex le tagħmlula xi wieda wkoll. Nassigurakom li l-Madonna taż-Żelliqa il-wedit tagħha iżommhom mhux bħal dak li sibu fil-manifest elettorali. Insibu diversi kappelli oħra fir-raħal ta' Ħalarawr. Fost dawn il-kappella li diġà semmejna dedikata lil San Ġwan il-Battista. Din il-knisja hija waħda mill-eqdem li ġew mibnija ġewwa pajjiżna, aktarx mibnija bejn l-1223 u l-1225 minn xi nies li ġew Malta minn Celano, illum fil-provinċja ta' Aquila f'Abruzzo fl-Italja, wara li ġew eżiljati mir-Re Federiku Tieni. Skont l-istudjuż Ferris fiċ-ċimiterju li hemm biswit il-Knisja, li skont Fawre imbena flimkien mal-Knisja, jiġi mitfun isqof li miet bil-pesta fuq il-baħar u l-katavru tiegħu inġib minn San Pawl il-Baħar. Sabiex il-qabar jintaraf ġie mnaqqax is-simbolu tal-mitra fuqu. Din il-kappella kienet l-ewwel knisja parrokjali tar-Raħal meta l-isqof Gargallo ta' t-titlu fl-1610. Kappella oħra hija dik iddedikata lil San Nikola li tinsab ftit il-bogħod mill-kappella ta' San Ġwan. Il-knisja tissemma fi żjara ta' Monsignor Dusina fl-1575 fejn jgħid li kienet tinsab fi stat ħażin ħafna, tant li hemm riskju li taqa'. Għaldaqstant huwa kien ipprofana u ordna li l-ġebel tagħha jiġi użat fil-bini tal-Knisja tan-Naxxar. Il-Knisja reġgħet inbniet u fi żjara tal-Isqof Kaljaris fl-1615 kienet tinsab fi stat tajjeb ħafna. Għal xi żmien ma baqgħetx f'użu u bdew jiġu maħżuna l-istatwu tal-Ġimgħa Kbira. Illum, wara li ġiet irrestawrata, reġgħu bdew jiġu eżerċitati s-sagramenti. Santa Marija għandha kappella oħra dedikata lilha f'Ħalarawr magħrufa bħala ta' Bernarda. Il-Knisja kienet mibnija minn Bernarda Kauki fl-1571 u wkoll tissemma fir-rapport ta' Dusina. Damian Kauki, ir-raġel ta' Bernarda, kien jieħu ħsiebha sakemm għaddiet min id għall-oħra. Fl-1655 dun Luqa Mifsud reġa' bena din il-Knisja wara li kien talab permess biex jagħmel dan. Illum din il-kappella qed sirula xi restawri sabiex terġa' tieħu l-glorja tagħha ta' żmien. Ninsabu quddiem knisja oħra. L-aħwina tajdu li kemm il-knisja ħanaraw f'Ħalarawr, ma din knisja b'differenza, speċjali għaliex hija qar.
ninsabu fiż-żona magħrufa bħala ta' San Brinkat. Ma kienx hawn xi ħadd dak il-kunjom laħqu qaddis għall-qas mhux nafu jien. Hawnhekk f'Dalar insibu kurċifiss flimkien ma' żewġ figuri ta' San Pietru u San Pankrazju. Aktarx li l-isem Pankrazz ġabuh Brinkat u laħqu qaddis ukoll. Ma' Dalar hawn ukoll leġġenda marbuta. Ejja, leġġenda ħelwa li ħanajdilkom fi ftit kliem. Mela hekk jgħidu li fi żmien Dalar iħakem mix-xjaten ma' barra minn fuqna. U allura n-nies kienu jibżgħu jgħaddu minn qudiemu ma jmurx xitan jarhom u jittantom. Allura bdew jitolbu il-ħniena divina. Olbu lejsa magħhom. Għaliex mal-mewġ tal-baħar ta' baħar iċċaq li dak iż-żmien kien għadu ma ġiex infestat mill-ġrieden tal-matab, tella fl-art pittura magħmula fuq l-injam tal-Kurċifiss u San Pankrazju. In-nies malli raw dil-pittura marru qabdu l-kwadru sabiex jitellgħu dritt tal-ġolar. Daħlu bl-inkwatru quddiem wiċċhom sabiex ibeżżaw lix-xjaten u tafu ħej li rnexxielhom għax kollha telqulem. Kien hawn ukoll nixxija tal-ilma li kienu jgħidu li kienet mirakoluża. U ħafna nies kienu jiġu u jxorbu minnha sabiex forsi iseħħilhom xi miraklu. Iżda malajr waqfu jxorbu minnu u waħlu t-tabella do not drink. Għaliex malli semgħu hekk dawk li kienu morda bil-lebra dew jiġu hawnhekk sabiex jinħasslu forsi jfieqhom il-marda kifra tagħhom. Issa jekk fiqu xew le ma nafx ngħidilkom li naf żguru li ilma maċaw ix-xutta għad din-nixxija. Kont sa nħasel jiena fiha wkoll forsi ma nafx kif iseħħilna xi miraklu. Le ħasra mela aħna għandna bżonn mirakli hawn, għandna pajjiż miexi fuq ir-rubini, naħseb għalhekk nixfet. Fir-raħal ta' Ħalarawr insibu it-torri magħruf bħala tas-semaforu. Dan it-torri huwa simil tat-torri li diġà tkellimna bħalu f'Ħalaxa. Flimkien ma' dawn it-tnejn insibu eżempju ieħor ta' torri tas-semaforu ġewwa Nadur Għawdex. Dan it-torri l-istess bħal żewġ eżempji l-oħra ġie mibni fl-1848 wara l-awtoritajiet militari Ingliżi raw it-talba tagħhom li jibnu l-istazzjonijiet ta' telekomunikazzjoni tagħhom fuq il-kampnari tal-Knejjes miċħuda mill-Knisja. Minn barra dawn it-torrijiet mibnija, ġew implementati stazzjonijiet ta' semafori oħra, fosthom fil-Palazz tal-Gvernatur fil-Belt Valletta, fil-Palazz ta' Selmun u l-Fanal tal-Ġordan ġewwa l-Qasri Għawdex. Wara l-invenzjoni tat-telegrafu fl-1880, l-użu tas-semafori spiċċa kollox. It-torri ta' Ħalarawr fit-tieni Gwerra Dinjija beda jintuża bħala torri tal-avvistament. Wara l-tiegħed mill-privat, il-Kunsill Lokali ta' Ħalarawr reġa' akkwista din il-binja u rrestawra kif inhu xieraq. Insibu wkoll il-batterija ta' Ħalarawr li tinsab bejn wied il-Piswella u wied id-Dies. Din il-batterija imbniet mill-Ingliżi bħala parti mid-diviża tal-Victoria Lines. Il-bini tagħha beda fis-sena 1889 u spiċċa fi żmien sena. L-armi użati ġew impoġġija ftit wara fl-1901. Minħabba l-binja tinsab fil-baxx ħafna, is-soldati ma stawx jaraw l-edewwa ġejjin. Għaldaqstant ġew mibnija kmamar tal-osservazzjoni ftit il fuq madwar kilometru l-bogħod u permezz tat-telefon kienu jafżaw id-direzzjoni tal-għadu. Din il-batterija baqgħet tintuża anki wara l-spiċċa l-użu tal-Victoria Lines sa żmien l-ewwel Gwerra Dinjija. Fil-gwerra ta' wara, fejn Malta kienet involuta direttament, din il-batterija serviet ta' kwartieri għas-soldati. Sa nofs snin 70, qabel sfat abbandonata l-kollox, din il-batterija kienet isservi wkoll bħala post ta' refuġju għal min kien marid bil-marda tal-lebra, mogħtija l-isem ta' Halferha Estate. U għal żmien bħala sptar, St. Bartholomeus Hospital.
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make Imbagħad ngħidu li m'għandniex storja f'pajjiżna, Ninsab ftit il-bogħod mill-batterija fuq għolja magħrufa bħala Ġebel San Pietru. Hija għaliex qegħdin viċin tas-sema u forsi bil-muftiħ tal-ewwel papa tal-Knisja magħruf niftħu l-bieb tal-ġenna. Min irid jista' jiġi hawn u anki imiss is-sema bidu, min jgħid. Minn hawn fuq nistgħu naraw ħafna affarijiet fosthom il-linji tar-Reġina Vittoria, il-Victoria Lines, li ġew mibnija sabiex jiddefendu il-pajjiż tagħna. Triq jisimha Għaxqet Line u ħanajdilkom jekk tiġu hawn fuq żgur li taxqu għajnejkom biż-sbuħija li hawn dawra mejt, sakemm ma tarawx xi muntun ta' xi bini li tela u ħassar il-veduta kollha. In-namrati li jiġu sabiex igawdu l-veduta għall-kwiet u l-irdoss, iż-żona jafuha bħala top of the world, il-quċċata tad-dinja. Issa kiex il-quċċata jew lejha ma nafx ngħidilkom imma din floli ħafna, Senjura, inti toqgħod fil-għoli? L-kku toqgħod hawn, iva kont tirrispondi żgur. Issa ħallikom ħalli ngawdi ftit ukoll dil-veduta għall-kwiet u l-paċi. Imma kemm xi ħadd li jrid jiġi jgħidli hello u jżomm li ftit kumpanija u jġib xi ħaġa xi naqru flimkien, fadalli xi si oħraw. Stennew, ma nistax ninsew l-istessu tal-okkażjoni, mhux hekk? Mir-raħal ta' Ħalarawr għar-raħal li jmiss.